Żewġ imsieħba soċjali waslu l-kritika tagħhom għal proposti tal-Partit Nazzjonalista dwar is-sit li fih għandu jsib postu l-kumpless tal-American University of Malta. Fil-fatt il-Union Maltija l-infermiera Will Wiebel saħqet li ma taqbilx li l-Università tkun fl-art tal-Isptar San Luqa. Dan għaliex San Luqa se jkun parti kruċjali mit-titjib fis-servizzi tas-saħħa skont il-pjan diġà mħabbar li se jwassal biex jittejjeb is-servizz u jiżdiedu s-servizzi u s-sodod. Fil-fatt permezz tal-ftehim mal-Iskola Medika Barts fih dan l-Università Queen Mary se jkun hemm rinnovar fl-Isptar San Luqa li flimkien ma' żviluppi oħra mistenni wassal għal iżjed titjib f'dan is-settur kif spjegatilna l-President tal-MUMN Marija Kutajjar. St. Luke's għandu postu wkoll fl-użu tal-investiment li tħabbar qabel għaliex ovvjament nkunu nistgħu nilħqu mad-domanda u anke mal-isfidi li għandna fil-preżent. F'istqarrija oħra l-Kamra tal-Kummerċ laqat l-aħbar li se jinġib dan l-investiment f'pajjiżna għaliex l-edukazzjoni huwa wieħed mis-setturi li l-istess Kamra tal-Kummerċ temmen li jista' jara tkabbir. L-istqarrija sostni li għal dan l-investiment il-Kamra tal-Kummerċ temmen li huwa preferibbli li tkun riġenerata żona jew bini mitluq minflok isir f'ODZ. Iżda oġġezzjonat għal sit propost minn Simon Busuttil, l-eks fabbrika tad-Dawti. Dan għaliex skont l-istess Kamra tal-Kummerċ din hija art maħsuba l-użu industrijali, art li hija skarsa u għaldaqstant m'għandix tkun meqjusa għal anijiet oħra li f'dawk industrijali. Dan ma tistax inti kollok università f'nofs industrial estate, ġifieri għandna naraw dik hija l-ewwel punt. It-tieni punt hija li l-fabriki huwa scarce resource li għandu l-pajjiż. Scarce resource li għandu il-settur kummerċjali, għaldaqstant ma nħossux li għandu jkun hemm università f'nofs industrial estate, fabbrika vera abbandonata, ma dik l-fabbrika abbandonata żviluppata fabbriki oħrajn li ħadmu nies oħrajn, partikolarment fl-industrija.